Inselmilkom u nistedinkom għal 159 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm għandna bżonn nisimgħu il-kelma qawwija tal-profeta Iżajija f'dan it-tieni ħadd tal-Avvent. F'sitwazzjonijiet diffiċli li ngħixu fihom mhux biss personalment, imma anke meta nħarsu lejn id-dinja tagħna mifruda bil-gwerer, imtaqla bid-dieqa tal-ħajja. Il-profeta jgħajjat quddiem id-dera tal-ħelsien mill-eżilju tal-poplu tiegħu. Farġu l-poplu tiegħi. Ejdu u kellmu lill-qalb ta' Ġerusalemm. Għawnu Alla tagħkom, il-mulej ġej fostkom. X'kelma qawwija żgur li messet il-qalb tal-eżiljati f'Babel li bdew iħejju ruħhom biex jerġgħu lura lejn il-belt il-qaddisa ta' Ġerusalemm. X'kelma ta' faraġġ tista' tkun għalina illum. Aħna nħejju ruħna biex inġeddu f'qalbna il-miġja tal-mulej Ġesu fl-istorja tagħna, kemm dik personali kif ukoll dik kollettiva, komunitarja. Il-profeta jħoss li kien leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Kelma illi San Mark l-Evanġelista juża biex jiddeskrivi, allura issa ndawru l-ħarsa tagħna lejn il-Vanġelu ta' San Mark biex jiddeskrivi il-missjoni profetika ta' Ġwann il-Battista, il-prekursur tal-mulej. Jiddeskrivih bħala leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert ħejju triq tal-mulej. Ġwann jħejji ta' profeta li kien u bil-ħajja sobrja li kien jgħix, Ġwann jħejji il-qlub tan-nies ta' żmienu biex jilqgħu lil Kristu il-mulej. Jitlob id-don tal-bidla tal-moħħ, tal-qalb, tal-konverżjoni biex verament il-qalb tan-nies ta' żmienu ikunu imħejjija biex jilqgħu il-preżenza ta' Kristu. Forsi dan mhuwiex ukoll xprun għalina biex fejn hu neċessarju nitolbu l-grazzja tal-konverżjoni biex nilqgħu f'qalbna fil-ġrajiet ta' kuljum il-preżenza ta' Ġesu li jaf ibiddel kollox b'mod radikali. Farraġna mulej bil-preżenza tiegħek, ħejjinna moħħna u qalbna, terraqna fit-triq tal-konverżjoni, ħalli qalbna tkun imħejjija biex nilqawk f'dan il-miliet li ġej. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.